Qis fid-deficit u l-għajnuna b'xejn offruta fis-sajf lil dawk li ma jgħaddux mill-low levels għamlu l-jum tal-erba' bħala jum mill-isbaħ għal Malta. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li kienet jindirizza attività politika f'ħal Tarxien. Huwa qal li skont ħaddieħor illum il-ġurnata Malta suppost qed titlob bailout. Minflok, l-Unjoni Ewropea qalet lil pajjiżi kollha li Malta rnexxielha tnaqqas id-deficit. Fakkar li l-Partit Nazzjonalista qal li se jkabbar l-ekonomija b'1.2% u d-deficit se jkun fil-livell ta' 2.3%. Minflok, l-ekonomija kibret biss b'0.06% u d-deficit kien fil-livell ta' 3.3%. Għaldaqstant dan juri li l-Oppożizzjoni m'għandhomx kredibilità fuq finanzi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat spjega kif il-messaġġ Malta Enerġija Pożittiva joħroġ fiċ-ċar sena wara. U noqogħdu naqerdulkom, ngħidulkom isma' taf kemm sibna dejn, taf kemm sibna nkwiet ma' wiċċna, taf kemm sibna tħarbit u kollu veru, ma nkunx inkun qegħdin nikdbulkom dejn sibna, tħarbit sibna, affarijiet rashom l-isfel sibna. Immedna jekk niġu nagħmlu hekk lin-nies mhux naqtawlhom qalbhom. U aħna ma rridux naqtaw qalb ħadd. Aħna konna kommessi illi dak kollu li wedna jitwettaq. U minflok ġejna qudiemkom wednilkom sibna t-taħwit kollu. Ħudu paċenzja, nsew il-programm elettorali ma nagħmlu xejn minn dan għax għandna il-problemi fil-finanzi u dan l-affarijiet ma għamilniex hekk. Minflok rabbejna kuraġġ ta' sur. Għamilna l-almu tagħna illi jekk hemm bżonn ma norqdux sija bil-lejl ma norqdux kif dmirna li nagħmlu. Edna hija nieħdu eżempju min-nies biżla ta' dan il-pajjiż illi naraw kif sena waħda biss dan l-inkwiet li daħħalna fih ħaddieħor indawruh, noħorġu minnu u noħolqu aktar xogħol u nkabbru l-ekonomija. Huwa spjega kif ma kienx faċli jintlaq ftehim mal-Unjoni Ewropea dwar il-kwistjoni tad-deficit. L-ewwel ħaġa li qalulna meta ednilhom isma' tuna ċans. Aħna ħanirranġaw l-affarijiet. L-ewwel ħaġa qalulna ilna nagħtu ċansijiet lil taqabilkom u dejjem jerġgħu mbagħad biskuż oħra. Kif ħanafdawkom ednilhom tuna din l-opportunità, din hija l-ewwel sena tagħna fil-gvern illi nurukom id-differenza. U hekk kif ħarġu dawn ir-riżultati mill-Unjoni Ewropea stess, in-nies li tawna l-fiduċja ikkuntattjawna u qalulna ma tħaktux bina. Għamiltu dak li wettu. F'ħal Tarxien il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-garanzija taż-żgħażagħ. Hawnhekk huwa semma proposta ċentrali li kienet fil-manifest elettorali li qed titwettaq. Dik li jingħata privat b'xejn lil dawk kollha li ma jġibux grad minn wieħed sa 5 flow levels. Huwa qal li din l-inizjattiva qed issir flimkien ma' programm ieħor li qed isir bilan li jgħin lil dawk it-tfal li mhux qed ipoġġu għall-eżamijiet. B'dawn l-inizjattivi fis-settur tal-edukazzjoni juru l-għaqal tal-gvern preżenti. Huwa l-għaqal ta' dal-gvern li qed ngħidu minn flok inħallu lil dawn it-tfalijiet jiġru b'dan il-mod, ejja nagħlmuhom sena, ejja nagħlmuhom xi ħaġa ħalli jkollhom post tax-xogħol. Barra minn hekk il-messaġġ Malta tagħna lkoll jidher fis-seħħ anke fil-qasam edukattiv. Fisser Malta tagħna lkoll li taħseb min waqa' lura daqskemm taħseb min huwa suċċess ħajtu. Fit-tmiem id-diskors tiegħu il-Prim Ministru fisser dawn l-elezzjonijiet bħala elezzjonijiet għat-tela u appella biex kulħadd isemma leħnu. Jekk ikun hemm min jiddeċiedi kif huwa fid-dritt tiegħu jew tagħha illi ma jmurx jivvota fl-24 ta' Mejju li ġej, mhux dispjaċir li jkun qed jagħti pjaċir lil min ikkastigah għal 25 sena.